Raġel ta' 31 sena mill-Latvja qed jingħata l-kura fl-isptar Mater Dei wara li sofra ġrieħi gravi waqt li kienet isuq ir-rota. L-inċident seħħ is-sibt tal-ħabta ta' 8:30 ta' filgħaxija meta l-Pulizija ġew infurmati li kien hemm bżonn l-assistenza fi triq bi bir-Rabat minħabba li kien hemm inċident u hemm xi nies li sofrew xi ġrieħi. Il-Pulizija tad-Distrett marru mill-ewwel fuq il-post u hemm instab ċiklist fl-art b'numru ta' ġrieħi kienet jitnata l-assistenza minn xi persuni li nsertaw fl-inħawi. Minn investigazzjonijiet preliminari li saru, irriżulta li ċiklist ir-raġel ta' 31 sena tilef il-kontroll u kellu impatt ma' ħajt tas-sejjieħ. Il-vittma ngħata l-ewwel għajnuna minn tim mediku u ambulanza ħaditu l-isptar Mater Dei għal kura meħtieġa. Aktar tard huwa ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi gravi. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija tad-Distrett dwar dan il-każ għadhom għaddejjin. 3 persuni ġew arrestati mill-iskwadra tal-Pulizija ta' kontra l-vizzju tad-droga f'żewġ operazzjonijiet separati. Fl-ewwel każ l-arrest seħħ l-ħabta tal-erba' tas-sibt wara nofsinhar wara li segwew karozza li kienet qed tinstab f'Bir missjuqa minn żagħżugħ ta' 24 sena minn ħażabbar. Malli twaqqaf u saret it-tfittxija fil-vettura, l-uffiċjali sabu ammont konsiderevoli ta' sustanza suspettata kokaina, raża u ħaxixa tal-kannabis kif ukoll ammont konsiderevoli ta' flus kontanti. U għattieħed tal-aktar investigazzjonijiet fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija. Aktar tard tal-ħabta tas-6 ta' filgħaxija fejn grupp ta' persuni kienet jiġu osservati max-xatt ta' Buġibba, sussegwentement żewġ persuni ġew arrestati, Malti ta' 33 sena minn Baħar iċ-Ċaq u Serba ta' 32 sena dan b'suspett li kienu qed jitraffikaw id-droga. Minn tfittxija li saret fil-pussess tagħhom instabu diversi tipi ta' sustanzi sospettużi, allegatament ecstasy, LSD u drogi oħra sintetiċi. Iż-żewġ persuni ttieħdu l-kwartieri ġenerali tal-Pulizija għal aktar investigazzjoni. Biż-żewġ każijiet kienet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Caroline Farrugia Frendo u l-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dawn il-każijiet għadhom għaddejjin.